Imsieħba soċjali u assoċjazzjonijiet saħħu li huma faħru l-budget li ressaq il-Gvern għaliex anke jaraw l-istampa l-kbira u mhux għax jagħmgħu wara miżura waħda li tolqot is-settur li jirrappreżentaw. Il-Ħadd filgħodu l-Kap tal-Oppożizzjoni Grech ħada kontra l-imsieħba soċjali u qabilhom ma' tfal li jkunu jridu xi ħaġa u joħduha. Il-mument illi t-tfal ittihom dak li jridu, mela jekk għandi t-tifel jrid logħba tal-futbol biex jilagħba fuq il-kompjuter, u ntielu tax se jagħmel, se jifraħ. U din hija r-reazzjoni li rajna dil-ġimgħa. Min-naħa tagħha l-Assoċjazzjoni għall-Iżviluppaturi qalet il-baġit kien wieħed li jgħin lill-pajjiż f'dan iż-żmien ta' sfida. Aħna ma nitlux f'dibattiti politiċi li mill-politika bħala Malta Developers Association nista' naċċerta lil kulħadd illi aħna kunsill serju, matur u responsabbli. U l-miżuri kollha illi ressaqna l-Gvern għal dan il-budget huma miżuri illi isalvaw l-impjiegi, isalvaw ukoll l-għejxien ta' 50,000 familja u motivazzjoni biex insalvaw minn din il-gwerra. Aħna ma ninsewx illum qegħdin ġo gwerra. Il-miżuri jridu jkunu directed fuq il-problemi li hawn illum. Għal daqstant il-budget kien il-mediċina tajba illi qiegħed jindirizza s-sitwazzjoni preżenti. Sandro Ketkuti mill-MDA qal l-assoċjazzjoni li jmexxi titkellem b'mod oġġettiv. Aħna mhux l-ewwel darba li nikkritikaw lill-Gvern, aħna ġifieri li hu tajjeb ngħidu li hu tajjeb u fejn hu ħażin ma niddejqu xejn ngħidu li hu ħażin. Ma kienx l-ewwel darba li kritikajna issues mal-Gvern. Intant ikkummenta wkoll il-Viċi President tal-Kamra n-Negozji Żgħar u Medji li huwa ġej mis-settur turistiku. Kull rikjesta aħna li nitolbu feet on the ground għal dak il-negozju partikolari, però dejjem fil-kuntest tal-istampa l-kbira, għax finalment hija l-istampa l-kbira illi tiġbed l-ekonomija fit-totalità tagħha. Naturalment aħna meta l-Gvern itina xi ħaġa għax mhux issu l-Gvern itina xi ħaġa biex jikkuntentana, imma jtielna għax il-Gvern jara li hemm il-ħtiġijiet għalija dik il-ħaġa u dik il-ħaġa setejn dak is-settur biex dak is-settur ikompli jikber u jkompli jespandi fl-operat tiegħu.